2 tal-bajiet f'pajjiżna kellhom kwalità ta' ilma eċċellenti. Dan joħroġ minn stħarriġ tal-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent li EA li tissorvelja l-kwalità tal-ilma għall-lawm fost l-oħrajn. bill aġenzija tissorvelja l bħra għall-lawm fi 27 stat membru tal-Unjoni Ewropea, l-Albanija u l-Svizzera b'konnessjoni mad-Direttiva Ewropea għall ibħra tal-lawm li lan taħħa u għalli tħares l-kwalità tal-ilma biex ikun wieħed sigur għal minjum fih. Fl-istħarriġ 2023 l sorvelja 21.766 bajja differenti fl ewwel tlet postijiet li kienu ċipru l-Austria u l kroazja Għandhom l-akbar proporzjon ta' bajjiet bilma ta' kwalità eccellenti, skont il-parametri mkejla. Il-proporzjon bibħra eccellenti għall awm f'Malta jiklassifika l pajizna fis seba post fl-Europa li fisser 6.6% ola mill-medja Ewropea li jieta 85.4%. Barra minnek Malta tina mal l-Austria, il-Belġu, il-Bulgarija, il-Lussemburgu u l-Romanija fi ta' pajzi li għandhom il-bajjit kollha taħħom li jirħu l-standard salam. Dan fil-waqt li l-inqas pajzi Ewropew li għandu ibra eċellenti għallawm u għal-Albanija li għandu aktar minn nofs li ibra li mumiex ta' kualita ta' iba għallawm. Dan kif dan il pajjiż għandu rata ak ta' aktar minn 41% tal bajjiet li mumiex ta' iba